ċifri pubblikati mill-NSO għal perjodu Jannar-Marzu 2022 juru li b'kollox għaddew minn Malta ma' 88,000 turist li l-maġġoranza tagħhom ġewwa skop ta' vakanza. Id-dejta tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika tindika li fl-ewwel 3 xhur tas-sena it-turisti ħallew f'pajjiżna 69 miljun euro, dan fil-waqt li qattaw f'Malta 654,000 lejl. Interessanti l-fatt li mit-total ta' turisti 54% kienu ta' età bejn 25 u 44 sena. Mit-total, 28,500 persuna ġew pajjiżna biex iżuru raba jew ħbieb. L-aktar suq importanti għall-industrija jibqa' l-Italja b'37% tat-turiżmu ġej minn dan il-pajjiż. Is-suq Brittanniku jibqa' wieħed b'saħħtu wkoll, segwit minn dak Spanjol u Franċiż. L-istess statistika turi li bħala medja kull turist għatta ġimgħa f'pajjiżna, filwaqt li n-nefqa ras għal ras kienet ta' madwar 782 euro. Intant l-operaturi lokali qed ibassru li dan se jkun sajf tajjeb għall-industrija turistika għalkemm hemm element ta' inċertezza dwar ix-xhur ta' wara u x'se jkunu l-effetti kemm tal-gwerra fil-lvant tal-Ewropa kif ukoll id-daqqa taż-żieda fil-prezzijiet.